83 kumpanija se jkunu qed joffru 730 post ta' apprentistat u taħriġ. Tħabbar dan f'konferenza li għalija attendew rappreżentanti mill-kumpaniji li se jkunu qed jagħmlu użu minn din l-inizjattiva. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din hija waħda mill-bost inizjattivi li se jkun qed jieħu l-Gvern biex jindirizza r-realtà tad-dinja tax-xogħol, fejn naraw differenza bejn il-postijiet tax-xogħol li hawn u nuqqas ta' ħiliet meħtieġa biex dawn jimtlew. Żied jgħid li inizjattivi bħal dawn ikunu qed jgħinu liż-żgħażagħ biex iktar milli xogħol jingħataw opportunità li jiksbu karriera. Tkellimna ma' ta' rappreżentanti mill-kumpaniji li qalulna x'jaħsbu minn din l-inizjattiva. Tagħti attitudni tajba lill-istudent, skop, kuntest fejn qiegħed jistudja. Għaliex qiegħed jistudja? Biex jikber huwa u l-qudiem ukoll jagħmel suċċess fil-ħajja tiegħu. Din l-inizjattiva inizjattiva tajba, inizjattiva li ħadd evolvi ir-relazzjoni bejn l-apprentistat u il-mod kif naħdmu fuq il-postijiet tax-xogħol. Aħna naħdmu ġo port u mhux kulħadd ikollu dik l-esperjenza jew ikun komdu jaħdem f'dak l-ambjent u meta ġieli jġib studenti u mbagħad ikunu telgħu miegħek ikun iktar faċli għalihom jaddattaw ruhom. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qal li fl-Ewropa l-iktar pajjiżi li għandhom rata baxxa ta' qatt fost iż-żgħażagħ huma dawk li għandhom skemi ta' apprentistat li huma stabbiliti. Huwa pass tajjeb għaliex tqarreb il-ħtiġijiet tal-kumpanniji bħala ħiliet li għandha bżonn u dak li qed jiġi provdut mis-sistema edukattiva tagħna. Il-Ministru Evarist Bartolo sostna li t-tagħlim għandu jmur lil hinn minn dak akademiku formali, imma għandu jiġi mħares l-aspett prattiku kif ukoll vokazzjonali. Fid-dawl il-livell ta' suċċess akademiku f'pajjiżna għadu baxx, ħabbar li suġġett tal-PSD, Personal and Social Development, se jsir PSCD, fejn se jidħol element ta' tagħlim fuq il-karriera. Saħaq dwar l-ħtieġa li jiżdiedu jissaħħu s-suġġetti vokazzjonali u jkunu ddisinjati u implementati skemi ta' apprentistat biex iż-żgħażagħ ikollhom il-ħiliet meħtieġa għad-dinja tax-xogħol. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Jobs Plus Clyde Caruana spjega kif il-kumpaniji li ġew avviċinati s'issa huma dawk li jħadmu iktar minn 50 persuna, fejn madwar 20% minnhom daħlu għal din l-inizjattiva. Tenna wkoll l-iskop ta' Jobs Plus li jkun hemm iktar nies fis-suq tax-xogħol filwaqt li jkollhom ħiliet aħjar.